Il-membri tal-Kabinett tal-Prim Ministru Robert Abela qed jibqgħu ifarfru mir-responsabbiltà brabta mad-Direct Order ta' aktar minn 270 miljun euro għal-binja fir-residenza San Vincenz de Paul. Dan kif tul il-jum ta' tlieta Net News staqsa lil żewġ ministri tal-Gvern Laburista rigward dan il-ftehim li ġie kkundannat fl-aħħar jiem mill-Awditur Ġenerali fejn ingħad li kien hemm ksur ċar tal-liġi bil-Gvern jiffirma sabiex iħallas madwar 120 euro għal kull sodda, ħlas kważi d-doppju ta' dak li ħallas fid-djar residenzjali privati. Mistoqsija minn Net News jekk qrax ir-rapport tal-NAO, il-Ministru Giulia Farrugia Portelli farfret fuq il-Prim Ministru. Rajtu r-rapport tal-NAO rigward San Vincenz? Jina dak li qrajt huwa il-konklużjonijiet li semmew ukoll fil-mezzi tax-xandir u wkoll dak li qal il-Prim Ministru l-bieraħ. Fil-waqt li meta kienet mistoqsija jekk raċ dan id-deal qabel hija wieġbet b'dan il-mod. Kif taf dħalt fil-Kabinett fl-2017 ma nistax inkun ċerta li jiena nara xi ħaġa illi ma kontx fil-politika fi żmien li sar. Bil-Ministru tipprova tnessi li il-kuntratt ingħata fl-14 ta' Novembru tal-2017 meta Giulia Farrugia Portelli kienet ilha madwar 5 xhur fil-politika bħala segretarju parlamentari responsabbli miċ-ċittadinanza fil-Kabinett tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Net News staqsa wkoll il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela dwar dan il-kuntratt skandalus li ġie mċanfar mill-Awditur Ġenerali. Naħseb huwa evidenti li ma talax għall-approvazzjoni tal-Kabinett għax kieku ma kienx jgħidlek il-Prim Ministru. Fl-aħħar jiem Robert Abela indika li l-kuntratt kellu jittella l-approvazzjoni tal-Kabinett, kabinett li tiegħu huwa innifsu kien konsulent legali, fil-waqt li insista li kien għadu jrid janalizza l-konklużjonijiet ibsin illi ħarġu mir-rapport tal-NAO.